Sinjuri, nsellmilkom u nirringrazzjakom tal-li qegħdin tkomplu seguna. Kenna anki daqsxejn feedback ukoll milux hemm kien hemm min kellimni fuq dal-programm. Jidher li hawn qed jieħu gost u jsegwina u nisperaw li xi ħaġa nitgħallmu anki biex nsew nikbru fil-fidi kif ukoll fil-ħajja tagħna bħala Kattoliċi kif ukoll bħala ċittadini. Illum ħanitkellmu fuq fil-filmat li ħanaraw u mbagħad ħaniddiskutu jiena u s-Sur Filip Biti, il-President tas-Soċjetà Diviża taċ-Ċiviltà Nisranija pro-Malta Kristjana, ħanitkellmu dwar it-tliet pilastri taċ-ċiviltà Nisranija: tradizzjoni, il-familja u l-proprjetà, li kienu it-tliet pilastri li waslu lil Plinio Correa de Oliveira waqqaf l-assoċjazzjoni tiegħu l-għaqda tiegħu bl-istess isem Tradizzjoni, Familja u Proprjetà, kif ukoll jikteb numru ta' kitbiet fosthom Revoluzzjoni u Kontra-Revoluzzjoni u kitbiet oħrajn li jkomplew jiddiskrivu l-ħsieb tiegħu. Issa nsegwu l-filmat u wara jkollna diskussjoni bħas-soltu. Tradizzjoni, familja u proprjetà, mifruxa madwar bosta pajjiżi b'mod awtonomu, hija taf bħala fondatur lil Plinio Correa de Oliveira. Plinio Correa de Oliveira, ħassib Kattoliku, kittieb, professur tal-Università, ġurnalist u lettur tal-istorja, twieled São Paulo, il-Brażil, fl-1908. Avukat ta' professjoni u aktar tard fil-ħajja lettur tal-istorja moderna u kontemporanja fl-Università Kattolika Pontifokali ta' São Paulo, beda jinvolvi ruħu mill-1920 f'diversi kongregazzjonijiet Marjani, l-Azzjoni Kattolika u l-Lega Elettorali Kattolika li tagħha kien fondatur u organizzatur. Fl-1933 ġie elett fil-Kungress Nazzjonali Brażiljan u kien l-iżgħar membru tal-Kungress sa żmienu f'dak il-pajjiż. Filwaqt li beda minn sentejn wara, sal-1947, serva bħala direttur tal-Ġurnal Kattoliku O Legionario, li kisbet prominenza fl-istampa Kattolika Brażiljana taħt it-tutela tiegħu, speċjalment għall-oppożizzjoni kontra l-influwenzi Nażisti li kienu qegħdin jinfirxu fir-reġjun. Madankollu, l-akbar kontribuzzjoni tiegħu ġiet mill-kitbiet tiegħu magħmula kontra dak li ra bħala theddid kontra ċ-ċiviltà Kattolika u l-punent u li sabu espressjoni fix-xogħol tiegħu, Revoluzzjoni kontra Rivoluzzjoni, ippubblikat fl-1959 u aġġornat diversi drabi minn dakinhar. Mill-bidu ta' snin 40, Plinio nnota ċaqlieqa fih dan il-Knisja u s-soċjetà, waħda li ħadet direzzjoni lejn id-dekadenza u l-kollass. Huwa beda jikteb dwar dan is-suġġett u fost il-ħafna xogħlijiet tiegħu, dan il-ħsieb huwa l-aktar spjegat bir-reqqa f'Revoluzzjoni kontra Rivoluzzjoni. Fil-qosor, dan ix-xogħol jispjega proċess ta' tnaqqis minn dak li Plinio qis bħala s-soċjetà ideali li kienet teżisti fil-Medjuevu. Din kienet ikkaratterizzata minn ordni bbażat fuq il-ġerarkija, il-paċi bejn il-Knisja u l-Istat u s-soċjetà organika li awtomatikament ħadet ssieb il-komponenti kollha tagħha mingħajr il-ħtieġa ta' ntħin mill-Istat fil-proprjetajiet tan-nies. Din is-soċjetà tat lok għal ċiviltà li nsejħulha l-Kristjaneżmu li rat iż-żieda tal-fratellanzi ta' snajja, bliet u universitajiet, kif ukoll dwar l-intellettwali bħal Roger Bacon, Thomas d'Aquino u Hildegard ta' Bingen. Plinio jirrakkonta tnaqqis sussegwenti ta' dik il-ċiviltà, proċess ta' 500 sena li jibda bir-Rinaxximent u r-rewwixta tiegħu favur il-forma umana. Dan il-proċess, billi jeżalta s-sensuali fuq dak spiritwali, jiftaħ il-bieb għal 3 rivoluzzjonijiet oħra: il-Protestantiżmu, ir-Rivoluzzjoni Franċiża u ż-żieda tal-Marxiżmu. Reviżjonijiet ta' wara jqisu l-impatt tar-rivoluzzjoni sesswali u l-bidu ta' dak li llum insejħulu postmoderniżmu. Dawn ir-rivoluzzjonijiet raw proċess gradwali li fih l-istruttura ordnata tal-passat tinħall u bħala riżultat ħareġ preżent kaotiku. Dan il-proċess imbagħad iwassal għal kollass totali mhux biss fl-isfera ċivili iżda wkoll fl-isfera reliġjuża. Ta' bilħaq, Plinio Correa de Oliveira huwa partikolarment imħasseb dwar dak li jara bħala trasbord ta' ideat rivoluzzjonarji fil-Knisja Kattolika. Dan il-proċess ħalla lill-Knisja konfuża billi speċjalment il-membri tal-kleru u l-Episkopat assumew aktar l-irwol ta' rivoluzzjonarji milli dak ta' rajja. Għar minn hekk,
jinkoraġġixxu tendenzi rivoluzzjonarji u liberali fit-teoloġija, fil-moralità u anke fil-liturġija. Is-soluzzjoni tiegħu hija dak li hu jsejjaħ il-kontrarivoluzzjoni, proċess li huwa xogħol biex irreġġa' lura l-impatt negattiv ta' tħassir ikkawżat mir-rivoluzzjoni. Bażikament, dan jinvolvi li niskopru mill-ġdid il-valuri tas-soċjetà organika kif ukoll inneħħu l-ħsara magħmula fil-kultura u l-politika. Din mhix tip ta' rikreazzjoni politika li fiha faxxa ta' ċentriċi trid terġa' toħloq passat minsi, iżda pjuttost programm potenzjal għal bidla għall-aħjar. Il-viżjoni ta' Plinio Correa d'Oliveira ġiet promossa mill-assoċjazzjoni li kien waqqaf matul ħajtu, imsejħa Tradizzjoni, Familja u Proprjetà. Minn dakinhar, affiljati ta' din l-organizzazzjoni infirxu mad-dinja kollha, jitolbu bidla u kontrarivoluzzjoni. Għal żmienna, ħansemmu ftit episodji. Riforma tal-art fil-Brażil, meta l-Gvern Brażiljan fl-1962 nieda programm li permezz tiegħu kien se jikkonfiska l-artijiet. Plinio ħareġ b'qawwa kontra dan kollu u saħħansitra ppubblika ktieb dwar kif il-Kattoliku mhuwiex obbligat li jappoġġja dawn il-konfiski. Kampanja kontra l-proposta tal-President Franċiż François Mitterrand li joħloq sistema soċjalista li tkun dominanti fil-Ponent. Il-liberazzjoni tal-Litwanja. Meta l-poplu tal-Litwanja qam jitlob l-indipendenza, ħadd ma qabeż għalih, ħlief it-TFP Brażiljan, li taħt id-direzzjoni ta' Plinio ġabret petizzjoni ta' 5.2 miljun firma. Din għamlet pressjoni sħiħa fuq il-Gvern Sovjetiku, speċjalment meta marret delegazzjoni fil-Litwanja f'Mosca mit-TFP. Ftit wara l-Litwanja saret pajjiż indipendenti. U fl-aħħar ġlieda favur il-ħajja, favur iż-żwieġ naturali u l-moralità nisranija. F'Malta, l-assoċjazzjoni lokali affiljata hija Pro-Malta Kristjana li ilha mwaqfa mill-2018. Pro-Malta Kristjana organizzat rożarji ta' reparazzjoni favur iż-żwieġ naturali, ħaditha kontra l-liġijiet li jinaqsu mid-dinjità umana tal-embrjun u ħadmet kontra l-liġi proposta dwar l-ugwaljanza li kienet seddajja fil-familja u l-awtorità tal-ġenituri. Kull min hu interessat jista' jikkontattja l-imsemmija soċjetà permezz tal-paġna tal-Facebook tagħha. Grazzi. Tajjeb, kif segwejna rajna li għandna din ir-realtà ta' nies li mhux qegħdin joqogħdu ħanajdu hekk għall-kurrenti rivoluzzjonarji li qegħdin jiffurmaw is-soċjetà u li ħafna drabi l-impressjoni hija li dawn il-kurrenti huma l-kurrenti li l-unika kurrenti ħafna drabi assista tesprimi opinjoni differenti għax issib min jaqbeż fuqek. U min jieħodha kontra dawn l-affarijiet jiġi meqrus bħala kif rajna nies eċċentriċi li qishom m'għandhomx jagħmlu jqogħdu jeqirdu fuq il-passat u ma jħallux il-ħadd ieħor bi kwietu, mhux il-każ ta' ġifieri ma ħafna drabi anke ġieli fuq gazzetti ġieli għallhom kien hemm min qisu jipprova jpinġina hekk. Filip, taħseb li nies kontrarivoluzzjonarji huma sempliċement grupp ta' nies eċċentriċi li qegħdin hemmhekk biex m'għandhomx jagħmlu jew hekk jew inkella hemm skop ieħor. L-ewwel nett insellim lek Karmelu. It-tieni nett li min hu kontrarivoluzzjonarju u ispirat minn fidi Kattolika, law eċċentriku, law mtektek u żgur illi għandu ħafna x'jagħmel għax m'għandux jagħmel. Min hu kontrarivoluzzjonarju jiddispjaċih jara pajjiżu jaqa' fi stat ta' dekadenza. Jaqa' fi stat fejn jara l-familja letteralment qed titkisser quddiem għajnejh. U meta tkisser il-familja, tkisser is-soċjetà. Jiddispjaċih meta jara knejjes vojta, meta jara membri tal-kleru ġibu ruhom iktar bħala rivoluzzjonarji milli bħala rajja u jagħmlu ħidma pastorali kif suppost. Mela dawk in-nies illi huma kontrarivoluzzjonarji bħal militanti tagħna wara kollox bħal membri tas-soċjetà Maltija l-ċiviltà Nisranija magħrufa aħjar bħala Pro-Malta Kristjana. Huma nies normalissimi. Inżid ngħid li huma nies illi għandhom sens ta' illi jħossu x'qed jiġri fil-pajjiż, jħossu b'ċerta intelligenza, jafu janalizzaw is-soċjetà, jafu janalizzaw il-fatti, jiġifieri daw in-nies, daw il-militanti, dal-membri militanti tagħna ta' min ifaħħarhom. U kif rajna,
anki bħala Pro Malta Kristjana kellna numru ta' kampanji li l-affarijiet kienu donhom jidhru impossibbli, ġifieri li tibda tajt tant il-kurrenti jkunu kontrik imma tagħmel kuraġġ u aħna kellna episodji fejn li dak l-ewwel rużarju li għamilna fil-pubbliku li konna letteralment attakkati mill-medja u minn kulħadd, ġifieri u dawk il-ftit li marru kuraġġ kbir. Illum il-ġurnata għasada kontroversja għax illum nagħmlu rużarju qudiem il-Parlament u jkollok ġemma mhux ħażin ngħidu hekk. Ġifieri allura dil-ħaġa turi kemm fil-verità nies meta jibdew jagħmlu kuraġġ meta jgħid ieħor tkun l-ewwel wieħed. Allura għaliex aħna niddefendu dawk it-tliet valuri, daw it-tliet koloni taċ-ċiviltà Ewropea u ċiviltà nisranija, tradizzjoni, il-familja u l-proprjetà. Meta ngħidu f'tradizzjoni sempliċement tradizzjoni tal-Murtali kif ħafna nies jifhmuha Malta, il-familja kull familja tiġi difiża u l-proprjetà li ġdil enfasi fuq il-proprjetà. Kelma tradizzjoni tiġi mill-kelma latina tradere, illi tgħaddi lil ta' warajk. U tradizzjonijiet illi mhux biss Pro Malta Kristjana ma' soċjetajiet kollha d-difiża ta' tradizzjoni familja proprjetà jiddefendu huma dawk it-tradizzjonijiet insara, u speċjalment dawk it-tradizzjonijiet purament kattoliċi, illi jsawru il-valuri tas-soċjetà u jagħtu dik is-saħħa morali lis-soċjetà illi tant jeħtieġ kwalunkwe popolazzjoni, speċjalment tagħna. Fejn tidħol il-familja niddefendu l-iktar istituzzjoni li ilha tiġi attakkata mis-snin 60 jekk mhux qabel il-żwieġ naturali bejn raġel u mara u żwieġ indissolubbli. Fejn jekk ma taqblux minn kwid bejniet by all means isseparaw. Imma mhux imbagħad tmur ġimgħa dik u tmur ġimgħa ieħor għax quddiem Alla dak iż-żwieġ tiegħek għadu validu. Wara kollox dik hija l-kmandament ta' Sidna Ġesu Kristu, illi qal li jekk raġel jitlaq il-mara u mur ma' ieħor qed jagħmel adulterju. Aħna fidili lejn il-prinċipji evanġeli. Il-proprjetà tant hija importanti. Illi importanti niftakru ħafna nies jinsewwa di. Illi hemm żewġ kmandamenti fid-dekaloga illi jiddefendu d-dritt tal-proprjetà privata. La tisraqx u la tixtieqx il-ġid tal-proxmu tiegħek. Dan din ninsewwa di. Sa proprjetà għandha funzjoni soċjali wkoll. U importanti li ndefendu anke il-funzjoni soċjali tal-proprjetà. Imma d-dritt tal-proprjetà privata hija medda, ma kienx medda biss mis-soċjaliżmu, mill-komuniżmu, ma anke minn dawk il-partiti li qalu li huma demokristjani, ma kienu kristjani xejn, demokratiċi insomma, u l-partiti anki liberali, illi jridu idajfu is-sens ta' proprjetà. Wara kollox għaliex? Għax il-familja u d-dritt tal-proprjetà imorru flimkien. Għalhekk jekk trid tiddefendi il-moralità nisranija u letteralment is-soċjetà, hemm bżonn tiddefendi daw it-tliet pilastri dik is-soċjetà. Il-tradizzjoni ġenwini, autentiċi, insara, il-familja bażata fuq żwieġ bejn raġel u mara żwieġ indissolubbli, u jekk il-bambin jippermetti t-tfal ukoll, u t-tielet wieħed id-dritt tal-proprjetà privata. Għadhom flimkien daw kif ftit fdalijiet li għandna taċ-ċiviltà nisranija, importantissimu niddefenduhom. Mela, Plinio meta beda jiddeskrivi l-proċess rivoluzzjonarju, l-orma beda bir-rinaxximent għaliex anke qed jeżalta is-sensualità fuq dak li hu sagru. Kultant forsi naraw daqsxejn li ma possibbli, ma din l-idea li jisma' dak li hu sensuali jasal skapla l-ispiritwali. Minnu nisferi ma s-xoda kontra l-ġisem, il-ġisem ħalqu Alla u tempju tal-Ispiritu Santu. Imma il-problema hi li għandek l-eżaltazzjoni tas-sensualità. Illum il-ġurnata naħseb l-ispiritwali spiċċa kollox fil-soċjetà, fil-kultura pubblika, donnu jisu asfada l-spazju għal dak l-ispiritwali, anzi minn hekk nużaw il-kelma spiritwali biex ndajfu reliġjon, ġil tiltaqa' ma' ċertu nies jgħidulek jiena spiritual not religious li hija ridikola għaliex jekk inti reliġjuż, jekk inti spiritwali tkun reliġjuż inkella jqogħdu jintilfu fuq dal-ħafna ħmerijiet. Daħħin uskon enfasizzajna s-sensuali u din għamilna nifissa naħseb hija l-issue l-prinċipali ta' anki ġviġena bl-Inglis nidu l-full circle, ġvi jekk rivoluzzjoni b'difinaxximent dak li sensuali, l-aħħar forma ta' rivoluzzjoni dik sessuali li attakkat il-familja u qed tkisser
hija il-kull minuta dik is-sensualità u naħseb essenzjalment il-proċess evoluzzjonarju dejjem imur għat-trionf tas-sensi fuq dak li hu sagru dak li hu spiritwali. Supervja wkoll, Ekku. Allura llum il-ġurnata il-bniedem jiena nemmen li tidda individwalment imma anke kollettivament jista' jerġa' jmur lura għal dak li Alla jridu li jkun fil-azzjoni spiritwali miegħu. Mela le. U kif Għaliex. Mela m'għandniex eżempju tul l-istorja mhux biex ta' pajjiżna tad-dinja ta' konverżjoni ta' nies li kienu jgħixu ċertu stil ta' ħajja. Alla u grazzja u konvertu u letteralment marru totalment kontra l-istil ta' ħajja li kellhom qabel. Jistgħu. Għalhekk hemm bżonn ta' kontrorivoluzzjonarju biex kemm jista' jkun dawn l-esplużjonijiet ta' sensualità u ta' supervja tal-kobor li ħolqu wara kollox dawn l-erba' rivoluzzjonijiet fl-istorja. Namlu minn kollox billi navvanzaw idejat f'stil ta' ħajja, modi, illi huma l-oppost, eżattament l-oppost ta' dawn l-affarijiet. Għalhekk pereżempju, aħna pro-Malta Kristjana meta namlu kampanji pubbliċi imbijaw letteratura, ktieb rivoluzzjoni kontra il-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima, l-aħħar kitbiet tagħna fuq il-familja Maltija u fuq iż-żwieġ, eċetera, eċetera. Qalb ta' Ġesu. Il-ktieb tal-Qalb ta' Ġesu l-aħħar pubblikazzjoni tagħna fej ktieb l-awtur kien Guido Vignelli, awtur Taljan akklamat ħafna Kattoliku li bnija bil-Malti. U t-titlu kien il-qalb imqazza ta' Ġesu, salvazzjoni tal-familja u tas-soċjetà. Illi tanti importanti. Ġifieri iva, nistgħu nerġgħu lura, nistgħu nikkonvertu, nistgħu nirbħu dawn l-isfidi, basta nagħmlu l-parti tagħna, ġifieri naqlaw grazza biex nikkonvertu u biex niġġieldu għad-drittijiet ta' Alla. Dan l-aħħar kien il-festa wara kollox ta' Kristu Re, festa antika ta' skont il-kalendarju l-antik. Niġġieldu għal Kristu Re, wara kollox Kristu huwa Re tad-dinja. Mela ma nistgħux, l-importanti nuru rida tajba. Issa, xi ħaġa li anke nagħmlu fis-soċjetà, ma Plinio jagħtiha definizzjoni partikolari. Ħafna drabi naraw ħafna nies, pereżempju, jekk trid iġib ħafna likes u kummenti tagħmel xi santa tara ħafna likes u ammen minn ħafna nies. Ħafna drabi dawk l-istess nies li jħossu jagħmlu ammen imma mbagħad ma jqogħdux jiddejqu jaqblu ma' opinjonijiet li huma kompletament il-maqlub ta' dawk l-insara. Issa, Plinio anki sansi ta' jitkellem anki nies li huma jidhom semmi kontra rivoluzzjonarji, ġifieri s-sentiment tagħhom ikun imċaqlaq kontra daw il-kurrenti ma jkunx għal kollox. U ħafna drabi huma l-iktar nies aħna niltaqgħu magħhom, jiena naħseb ħafna drabi iktar niltaqa' personalment ma' dat tip ta' nies milli ma' nies li huma kompletament hemm ta' nies ovvjament, imma issu l-iktar nies li jkellmuk u inti titkellem magħhom u kultant ma taqbilx magħhom ma' dat tip ta' semmi kontra-rivoluzzjonarji. Filip, kif taħseb is-sitwazzjoni meta jitkellmu ma' dat tip ta' nies, kif niddefinuhom? U x'rol għandna jkollna aħna huma flimkien biex inkomplu nkabru l-kontra-rivoluzzjoni? Minu bniedem semmi kontra-rivoluzzjonarju? Bniedem illi qed jaraf illi ċerti bidliet qed isiru mhux qed jogħġbuh. Għad fdalijiet tal-fidi kattolika tiegħu, imma ma fadallux il-totalità tal-fidi. Ġifieri jara ċerti affarijiet ma jogħġbux, imma peress illi hu anki hu influenzat bil-kobor, is-supervja u s-sensualità m'għandux l-istampa kollha. Meta tiltaqa' ma' dawn in-nies trid tkun paċenzjuż, tispjegalhom x'inhi r-rivoluzzjoni, tispjegalhom fid-dettall x'inhi r-rivoluzzjoni, tiltaqa' magħhom regolarment, tihom il-letteratura, ħu paċenzja meta jesprimu veduti jew ħsibijiet illi ma jaqblux mat-tagħlim awtentiku kattoliku. Imma għandek obbligu meta jesprimu daw is-sentiment mhux tħallihom għaddejjin. Tispjegalhom bil-paċenzja għalfejn qed jiżbaljaw fil-ħsieb tagħhom. U bil-mod il-mod anki blajnuna Alla u l-interċessjoni ta' Marja Santissima. Però daw in-nies jibdew jinbidlu bil-mod il-mod. Imbagħad jibdew jaraw x'inhi verament ir-rivoluzzjoni. Il-triq dejjem hija huwa vjaġġ daqsxejn twila. Fis-sens aħna ħafna minna ngħid għalija jiena wieħed minnhom. Ġifieri
bil-mod il-mod l-affarijiet tasal għalihom u mbagħad tiskopri anke fl-affarijiet tal-ħajja sepp fl-affarijiet spirituali. Trial and error, speċi ssib tistaqsi, tuħu parir, titkellem, tiddialoga ma' dak li jkun. Sabiex inti tavvanza anke inti tikber f'din il-tip ta' kultura. U naħseb għandna ħafna anke l-qaddisin, tal-ħajja ta' qaddisin, kellek nies li għadhom proċessi ta' konverżjoni, proċessi ħajjiet li għamlek jiena nagħmel ċertu ħajja ta' qaddisin jagħmlu li kuraġġ għax ngħid dak kien jgħix ċertu ħajja u wasal hemm. Mela Sant Agustin. Ekku, Sant Agustin li każ klassiku. Kellek qaddisin li kienu pereżempju kriminali li mbagħad ikkonvertew, ġifieri wieħed mill-qaddisin Bartolomeo Longo li kien tant devot tal-Madonna ma kien satanist pereżempju. Ġifieri il-grazzja tal-ha miftuħa u sejħa għall-konverżjoni hija dejjem qiegħda hemm. L-importanti però tikkorrispondi għall-grazzja, jekk jibatlek grazzja trid tikkorrispondi għaliha. Ġifieri trid tagħmel il-parti tiegħek. Ekku, allura x'inhu ma tentat jista' bniedem li huwa kontra-rivoluzzjonarju jekk ma joqgħodx jista' jerġa' allura għal dina x'inhi l-ikbar tentazzjoni, x'inhi l-ikbar problema li jista' jfaċċja? L-ikbar tentazzjonijiet nara jien huma l-istess tentazzjonijiet li għandhom nies li mhumiex kontra-rivoluzzjonarji, it-tentazzjoni tas-supervja u t-tentazzjoni anke tas-sensualità. Ġifieri minnu kattoliku u kontra-rivoluzzjonarju jrid joqgħod attent ħafna. Illi jevita ċerti okkażjonijiet ta' dnub, illi jkun fidili jitlob ir-rużarju kuljum. Kemm jista' jkun jersaq lejn is-sagramenti b'mod regolari għax is-sagramenti huma sors ta' grazzja kbira li Speċjalment l-Ewkaristija. Speċjalment l-Ewkaristija. Ġifieri, anke il-kontrarivoluzzjoni jistgħu jaqgħu u forsi jmorru lura u kien hemm każijiet anke fl-istorja tas-soċjetajiet għad-difiża tat-tradizzjoni familja proprjetà. Naħseb f'każ partikolari tal-Italja tal-assoċjazzjoni illi kienet irrappreżenta t-TFP fl-Italja kien hemm ċerti membri ta' spikka, membri awtorevoli, intelligentissimi kienu apostli kbar u da sfortunatament waqgħu lura mħabba tentazzjonijiet illi Jiena nemmen ħafna anki f'daw il-każijiet li bniedem jiffrekwenta jkollu konfessur jiffrekwenta s-sagrament tal-qrar. Għax is-sagrament tal-qrar jgħalmek l-umiltà. Għax inti tumilja wieħed quddiem Alla u skużawni, u meta tumilja wieħed quddiem Alla inti tasal biex ma tħallix is-supervja tikber fik. Nifhem illi għal ċertu nies anki dawk li qed isegwuna forsi jgħidlek imma nsiba diffiċli nibża sib saċerdott ta' fiduċja tiegħek illi inti għand tafdaħ u tħossok komdu miegħu imma s-sagrament tal-qrar għax hekk qed tirrikonċerħek mal-Alla l-qrar u s-saħħu l-grazzja tal-saħabit qarbin. Issa xi drabi issib nies illi meta titkellem magħhom u jgħidulek din dejjem iddur l-istess storja ta' ġifieri imma u inti għadek l-antika u jew inkella llum il-ġurnata niftakar kont naħdem fejn kont naħdem insomma żmien ilu ngħidu xi 30 sena ilu ġifieri kemm kien jgħid llum il-ġurnata xjenza qasad fadal posta reliġjuż speċjal fejn tibqa' issa kien ħossok l-antika saħansitra jiena waħda niftakar gazzetta partikolari li kienu qabdu jgħidu numru ta' nies u li qalu li ma setgħux isibu xi jgħidu fuq qalu li Catholic nostalgic li jiena nostalġiku. Kattoliku, sabiħa li kattoliku nostalġiku, ġifieri onestament ma nafx jiena meta jitkellmu hekk dawn in-nies fil-verità jkollhom raġuni aħna isna sta żmien il-qedem u ma qas nafu x'inhu għaddej fid-dinja. Le għax tinsiex li dawn in-nies dawn il-msejħin ġurnalisti jew nies li tiltaqa' magħhom. L-għandhom idea x'in il-fide kattolika, l-għandhom idea l-istorja ta' Knisja, l-għandhom idea minn verament kien il-fundatur divin ta' Knisja Kattolika. Allora meta tiltaqa' ma' daw in-nies, illi letteralment il-personalità tagħhom hija bbażata iktar fuq idejat pagani u sekolari mill-reliġjużi, hija ovvja li l-atteġġament tagħhom ħajkun mhux ngħid ostilità, imma jkun atteġġament xettiku ħafna fuqek. Ġifieri il-livell ta' kultura tagħhom huwa, skużi l-espressjoni, hopeless. U meta tiddjaloga magħhom inti tittuħu taf kemm tittuħu paċenzja biex tispjegalhom le inti għandek tort mhux jien, jiena nostalġiku għal dak li hu tajjeb. Pereżempju, dik eżempju tad-divorzju. Jiena niftakar
illi meta kien hemm il-kampanja tad-divorzju f'Malta, jiena kont kellimt kontrija pubblika, kont qed ngħix barra, ma kont inżilt minn barra biex nivvota fir-referendum kontra. U meta kont inżilt Malta, sibt bib tal-generation tiegħi kollha favur id-divorzju, volja ta' parsi kattoliċi. U bda jgħidu jgħataħħa Filip id-divorzju modern, hemm bżonn nimmodernizzaw. U niftakar dort fuqhom, x'hemm modern fid-divorzju? Id-divorzju ilu hemm minn żmien żemżem, minn il-Griegi, il-Rumani, il-Babiloniċi. Jekk xi ħadd huwa antekwat huwa int mhux jien. Brodhom saħħan. Brodhom. Ħaġa oħra li tiftakar Filip, meta kien ħarġet il-paper fuq il-proprjetà tal-kampanja u tal-eli. Il-riforma tal-artijiet. U niftakar meta kontatjajna l-gazzetti wieħed mill-ġurnalisti li wieġeb l-għax kont ċempiltilhom jiena. Għalli ma intom speċi għaqda pro-Malta Kristjana kif titħlu f'dil ħaġa, speċi. Provajt nispjegalu isma' il-Knisja għandha t-tagħlim soċjali tagħha. Għasib bħala nsar aħna nkollna sem fis-soċjetà. Dil-periklu ħanajtek għax huwa periklu għas-soċjetà, x-soċjetà ma lura mhux il-qudiem. Il-Knisja tfajna ġo sagristija u kull ma jiġri mhux biss il-kappillan assista jitkellem, imma laqqas in-nisrani lajk bħala nisrani ma jista' jitkellem fuq affarijiet soċjali, affarijiet li jaffettwaw l-isfera soċjali u anke l-isfera ċertu punt politika. Dina hija ta' periklu għandna aħna bħala nsara noqogħdu biss nikkonfinaw ruħna għall-quddies, mbagħad barra l-quddies l-affarijiet li huma soċjali ma nħidhomx mill-lenti kattolika. Hija taw kif id-dinja titlob minna llum il-ġurnata. Għandna noqogħdu għalija dil. Xejn affattu, mela il-Kattoliku jista' jkun Kattoliku sal-adba tal-Knisja. Tkun Kattoliku anke meta toħroġ mill-Knisja. Dana kien qala diversi saċerdoti Maltin u anke dawk il-ftit politikanti konservattivi li fadal fil-Parlament. Ma sax inti tajt li inti Kattoliku u mbagħad tmur tivvota fil-Parlament għall affarijiet li huma totalment antikristjani. U tajt imma jiena Kattoliku, ix Kattoliku, id pagan mhux Kattoliku. Ġifieri minu koerenti miegħu innifsu illi ma jkunx devot biss ġol Knisja, diment li joħroġ mill-Knisja daqshekk stan affarijiet soċjali dik mhux biċċa tiegħu jew naqbel ma' dawn il-korrenti modernisti u progressisti u ma jistax jinduna da x'nuqqas ta' koerenza. Qed juri. U sfortunatament is-soċjetà tagħna mhux biss tagħna tal-Ewropa kollha tal-Punent kollu huwa mmarkat minn nies dawn il-karatteristiċi. Ekku, fil-fatt ħansemmi hawnhekk, mhux mingħajr ma nsemmi min hi persuna li hija involuta fil-politika. Milux rat poster Jesus Save biex minn għalija toħroġ ta' persuna moħħa miftuħ qalet u mbagħad kitbet qalet speċi prova twaqqad din l-idea li Ġesu jsalva billi tgħid morru jekk għandkom xi problema ta' depressjoni fejn xi helpline minn dawn li hawn. Ġifieri biex tara anke dawn in-nies li llum ġunsaw jitkellmu pubblikament kemm għas il-kultura bażika ta' edukazzjoni mhux ta' rispett lejn ir-reliġjon nisranija ma tfadallhom u ħafna drabi dan qed imbagħad jagħmluh fil-policies li jibdew jikkritikaw. Allura, il-dawk in-nies hemmhekk li jixtiequ jinvolvuhom fis-soċjetà, jixtiequ jingħaqdu magħna fis-soċjetà fil-Malta Kristjana, ma anke li jixtiequ jinvolvuhom fis-soċjetà in ġenerali bħala biex jimxu fuq dil-passi kontra rivoluzzjonarju biex is-soċjetà ibdaw il-kurrent rivoluzzjonarju. X'tgħidilhom Filip? Mill-aspett prattiku jien ngħidilhom illi jistgħu l-ewwel jixxu dan il-ktieb Rivoluzzjoni u kontra rivoluzzjoni miktub mill-professur Plinio Corredi Oliveira. U jagħti spjegazzjoni tajba ta' x'inhu l-proċess rivoluzzjonarju u x'inhu l-proċess kontra rivoluzzjonarju u d-dover ta' minnu ġenwinament kattoliku kontra rivoluzzjoni. Parti oħra prattika u illi jissaħħaħ fil-fidi, ġifieri l-aspett spiritwali reliġjuż importanti kemm jista' jkun frekwenta sakramenti tal-Rużar. Tielet, jekk trid tagħmel kuntatt ma' pro-Malta Kristjana, kull ma trid tagħmel, tiggooglja pro-Malta Kristjana jew tibgħat email info@msf Maltese Society for Christian Civilization.org. U minn hemm nirrisponduk u nagħmlu kuntatt miegħek u da u naraw x'kontribuzzjoni tista' tagħti ġifieri. That's basically it. Ma
Jekk imur fuq il-website tagħna u jikteb Pro Malta Kristjana fuq Google, jista' jara jagħti spjegazzjoni tajba ta' x'namlu, x'attivitajiet nagħmlu, il-kampanji pubbliċi li nagħmlu, ir-rużarji pubbliċi li nagħmlu, anki l-avviżi full page fuq il-gazzetti li konna nagħmlu biex jiddefendu il-valuri tat tradizzjoni tal-familja u tal-proprjetà. Niftakar full page advert li konna minna niftakar fuq Malta Independent on Sunday fej konna wissejna lill-poplu Malti li sentejn ilu kontra ċerti stqarrijiet tal-Prim Ministru favur l-abort u favur l-eutanasja. Aħna konna l-ewwel organizzazzjoni li ħriġna pubblikament. Anki dak il-kampanja li konna, għalija l-iktar kampanja li laqtitni kontra dik il-liġi, jekk imsejħa tal-ugwaljanza, ma kienet ugwaljanza xejn kienet ħatuħu drittijiet tal-ġenituri u tirvina l-edukazzjoni tat-tfal. Li aħna konna aħna flimkien ma' ftit gruppi żgħar oħrajn l-unika nies li konna naħdu kontrija din ħaġa. Prattikament għaliex imbagħad tibda tara kif is-soċjetà stess imbagħad kif il-liġi ġiet iffiżat ruħha, ġifieri jiena nemmen li jekk nagħmlu kuraġġ aħna li jittalla qiegħda tkun magħna anke mhux aħna biss bħal ma dawk kollha li jagħtu sehem f'dil ħidma kontra daw il-kurrenti u nkunu qed nagħmlu l-ħidma l-qalb ta' Alla. Illum mela nagħlqu dal-programm hawnhekk b'dawn il-ħsibijiet. Nixtieq ningrazzjawkom tal-li qegħdin issegwuna, issa nistednukom għall-programm li jmiss il-ġimgħa d-dieħla. Qabel nagħlqu nixtieq ngħid Viva Kristu Re, Viva Marija Santissima, Viva l-Kontra-Revoluzzjoni. Grazzi.